Dan huwa ċertament żmien ta' riflessjoni. L-2016 pajjiżna għamel kisbiet kbar. Pajjiżna stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-aħjar pajjiżi fl-Ewropa. Għamilna suċċessi ekonomiċi. Għamilna records fit-turizmu bla preċedent. Però xorta waħda jibqa' l-obbligu tagħna li nħarsu lejn minnu l-iktar soċjalment vulnerabbli f'pajjiżna. U dan kien il-pjan finanzjarju li għamilna għas-sena d-dieħla, pjan illi joffri xibka soċjali aktar b'saħħitha. Apparti minn hekk, irridu nħarsu wkoll lejn il-ġirien tagħna fil-Mediterran, lejn il-konflitti fl-Ewropa u fil-komunità internazzjonali. Konflitti illi ċertament jirrikjedu l-ikbar solidarjetà tagħna bħala pajjiż. Għandna sfida kbir oħra fl-2017. Fl-ewwel 6 xhur se jkollna l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Din hija sfida kemm mill-aspett loġistiku u politiku għall-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea. M'għandix dubju li n-nies kapaċi li għandna f'pajjiżna se jwasslu u se jqumu għal din l-okkażjoni. Però fl-aħħar ċertament l-aktar importanti illi f'pajjiżna f'dan iż-żmien mingħajr distinzjoni nkunu pajjiż wieħed. Nuru is-solidarjetà tagħna u ninsew id-differenzi ta' bejnietna. U għalhekk nikkonkludi billi nawgura lilek u lill-familja tiegħek miliet ħieni u sena mimlija ġid u barka.